Il-Ministru għas-Saħħa Ġewwa Etienne Bela ħabbar il-Master Plans għall-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, għall-Isptar San Luqa u għall-Isptar Kering Grek. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Abela spjega li dawn huma Master Plans ivvalidati minn esperti internazzjonali. Għall il-proġett kollu mistenni 1.5 biljun euro. Dwar l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex il-ġdid, il-Ministru għas-Saħħa spjega li l-pjan tal-Gvern għal dan l-isptar u li jsirlu tiġdid u li jsir użu ġdid minnu li jmassimizza l-ispazju kollu tiegħu fosthom bi spiżerija akbar u bi swali operatorji akbar. Iddeskrivih bħala sptar ġdid ta' 400 sodda li qal li jfisser li s-sodot għal pazjenti fl-Isptar ta' Għawdex sa jirdoppjaw. Hawnhekk il-Ministru Abela qal li bħalissa għaddejja l-ewwel fażi, jiġifieri dik tat-tisħiħ tas-servizzi u li għandha għaddejja 5 snin. L-Università ta' Barts intqal li sa tibqa' f'posta. Il-Ministru Abela qal li l-ewwel fażi fl-Isptar San Luqa mistennija tul sa 7 snin. Ispjega li bix-xogħol f'San Luqa sa jkompli jiġi liberat l-ispazju minn Mater Dei. Indika li parti minnu sa tiġi rinnovata biex tilqa' fiha d-Dipartiment tal-Kura ta' Snien u li l-binja li kienet tintuża biex tipprovdi servizzi ta' outpatients sa ssir rehabilitation unit moderna biex minna jiġu offruti servizzi ġodda ta' fiżjoterapija u ta' occupational therapy bir-robotika. Il-pjanijiet tagħna neħu pjaċir li ġew validati, ġifieri qbilna ma' kumpanija mill-aktar importanti internazzjonalment fejn jidħlu bini ta' sptarijiet l-istess nista' ngħid għal refurbishment u għal bini li għandu jsir fil-kampus ta' San Luqa. Spjega li biex il-kampus ta' Għawdex u dak ta' San Luqa jilħqu l-bilja ta' bini u ta' tiġdid tagħhom, il-Gvern qed iħares lejn 15-il sena. Għall-Isptar Kering Grek, il-Ministru Abela semma teatri tal-operazzjonijiet u tal-endoskopija. Għallu koll id-day services kollha ta' Mater Dei sa jimxu hemm. Il-Ministru għas-Saħħa refera wkoll għall-Isptar Boffa għall il-viżjoni tal-Gvern li parti minnu tkun tospita s-servizzi taċ-ċentru tas-saħħa tal-Florjana li jara aktar minn 400 pazjent kuljum. It-tieni fażi tal-proġett qal illi għall-ewwel darba f'Malta ikun hawn ċentru nazzjonali tal-screening mgħammar b'CT scanner u uniku fit-tip tiegħu. Indirizza lil medja anke d-Deputat Prim Ministru Ian Borch qal li l-Gvern għandu pjan konkret dwar fejn irid jieħu lill-pajjiż f'qasam daqstant importanti. Iddeskriva dawn il-Master Plans bħala realistiċi, costed u dettaljati.